Il-Partit Nazzjonalista jinsab kommess li jaħdem għatih biex in-negozji żaru medji flimkien mal-konsumaturi ma jibqgħux jinsterqu jsofru mill-inġustizzji li għal dawn l-aħħar snin spiċċaw iħabbtu wiċċhom magħhom b'serq ta' miljuni ta' euro mill-kontijiet ta' dawn l-ilma. Barra minn hekk, gvern ġdid nazzjonalista se jkun ta' xprun għal sistema ta' taxxa aktar ġusta biex in-negozji Maltin u Għawċin ma jkunux żvantaġġati. Hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt żjara f'negozju tal-familja fin-Naxxar fejn insista li l-ħidma ta' dawn in-negozji għandha verament tissarraf f'investiment ta' kwalità u ekonomija aktar b'saħħitha ħalli minna igawdi kulħadd. Bla dubju huwa importanti ħafna illi kulħadd jifhem illi Partit Nazzjonalista u speċjalment Partit Nazzjonalista fil-Gvern ma jippremjax il-ħela. Però żgur li mhux se jittollera illi ikun hemm gvern kif fil-fatt huwa l-Gvern Laburista illi jkompli jisraq lill-konsumatur Malti fil-kontijiet tad-dawru tal-ilma. Illum huwa ċar għall-awditur, huwa ċar għall-konsumatur, huwa ċar għall-poplu Malti u Għawċi kollu illi huwa sar konxju illi qiegħed jinstaraq fil-kontijiet. Mhux biss fid-djar residenzjali manka wkoll in-negozji meta qed jiġu kkalkulati u maħduma l-kontijiet hemm numru ta' negozji li anke huma qegħdin jinsterqu meta qed jiġu kkalkulati dawn il-kontijiet ta' dawlu ilma. Bernard Grech insista li din l-anomalija fil-kontijiet tal-arms qed taqbil il-ħaddiema lin-negozji u lill-konsumaturi biżijiet illi żgur ma jifilħux għalihom. Wassaħa illi l-messaġġ li qed iwassal Gvern Laburista lill-poplu Malti u Għawċi u illi l-Gvern jagħmel li jrid iżda żgħir isofri l-konsekwenzi. Dan ifisser illi jkun qiegħed inaqqas il-kompetittività ta' dawn in-negozji, jkun qed jabbihom biżijiet illi ma jixirqilhomx u jkun qed jibgħat messaġġ illi mhux korrett. Illi l-gvern jista' jisir hekk imma mbagħad inti jekk tonqos b'xi mod jinżel fuqek u allura u jagħmel li jrid imminti għax żgħir tbagħti dejjem. Laqsant il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista li jinsab kommess il-gvern ġdid immexxi minnu jimplementa sistema ta' taxxa aktar ġusta ħalli jkun għajn ta' ġid għall-familji Maltin u Għawċin kollha.